Meta nitkellmu mit-tagħlim u l-kitbi tal-Papa Pawlu VI, l-ewwel qabel kollox tajjeb li qatt li jiġi ħafna huma jsibuh u beqgħu jafuh bħala l-Papa tal-Umane Vitae, ngħidulhom mill-ewwel li ma kitibx biss l-Umane Vitae, ċoj jiġifieri dik l-enċiklika li daqqas miha l-enċiklika li titkellem biss jiġifieri mill-kundanna tal-kontraċettivi, anzi hija enċiklika li titħaddet mill-imħabba fil-ħajja miż-żewġa fejn il-Papa Pawlu VI jitkellem mill-karatteristiċi tal-imħabba, imbagħad fl-aħħar jiġi wkoll biex ipoġġi fil-prattika jiġifieri din l-imħabba li tirrealizza ruha fil-ħajja fir-relazzjoni ta' bejn il-miż-żewġejn. Però it-tema prinċipali kienet dik jiġifieri tal-imħabba. Imma din hija ħaġa importanti għaliex din żammet biex ngħid hekk sfortunatament il-ħafna milli ifittxu li jiskopru l-għana kbira kbir u minjiera kbira ta' tagħlim li hemm fil-Papa Pawlu VI. Waħda l-ewwel qabel kollox nistgħu ngħidu waħda mit-tagħlimiet kbar hija dwar l-imħabba. Il-Papa Pawlu VI diġà bħala kardinal, bħala Arċisqof ta' Milan, imbagħad anki bħala kardinal tal-Arċidjoċesi ta' Milan, kien poġġa l-imħabba fiċ-ċentru tal-missjoni tiegħu. Però kien jitħaddet mill-imħabba Kristjana, mill-imħabba Nisranija. X'inhi mbagħad tela Papa u baqa' jitħaddet minn din l-imħabba Nisranija, però ħass li l-viżjoni għandha tkun iktar wiesa biex tħaddan anke lil bnedmin kollha tarida tajba. Issa nafu x'in tagħti l-isem tgħid imħabba Kristjana, jisa mela allura minn mhux Kristjan qisu ma jidħolx din il-ħaġa. U allura il-Papa Pawlu VI beda jsejħilha iċ-ċiviltà tal-imħabba. Iċ-ċiviltà tal-imħabba. U din jagħmel is-sejħa lil popli kollha tarida tajba lin-nazzjonijiet lil kulħadd, ovvjament inklużi l-insara, anzi l-insara mbagħad fuq l-eżempju ta' Kristu, biex il-koll ikunu bennejja ta' din il-ċiviltà tal-imħabba. Jiġifieri li ipoġġu l-imħabba fiċ-ċentru tal-ħidma tagħhom għaliex hija dejn li huwa l-mutur li tmexxi lill-bniedem, lis-soċjetà, lill-Knisja, lill-familja. U dinha u n-nifsu kien jarahom qisha bħal ċriki. Tibda b'ċirku żgħir, jiġifieri madwar dawk li huma l-iktar qrib tiegħek, u mbagħad kien jgħid dawn iċ-ċriki jisek bħal meta titfa ċaka fl-ilma tibda dejjem twessa dik iċ-ċriki sakemm biex ngħidu hekk bl-immaġinazzjoni tħaddan l-oċean kollu, dawk iċ-ċriki jibdew dejjem jinfetħu, jikbru biex jħaddnu lill-bnedmin kollha. Tagħlim ieħor id-dinjità tal-bniedem. Il-Papa Pawlu VI kellu ħafna għal qalbu, ma ninsewx li anke bħala Arċisqof ġewwa Milan fetaħ id-dialogu mad-dinja tax-xogħol. Issa forsi llum ċerti affarijiet narawhom qishom for granted, imma dak iż-żmien ma tantx kien hemm dialogu jisek qisu l-ħaddiema kienu taħt il-komunisti, jiġi b'mod partikolari l-Italja. Imma hu fittex li jkun preżenti, iżur il-fabriki u kien jitħaddet mill-Evanġelju tax-xogħol. Imbagħad ovvjament fil-Popolorum Progressio huwa tagħna dan ix-xogħol. Tagħlim ieħor ċentrali kien il-Knisja. Il-Knisja kienet għal qalbu ħafna, ħabba verament u sofra anki għalija. Imma qatt ma kien jieqaf jikkontempla il-misteru tal-Knisja. U kien iħossu ħaj, membru ħaj, u kien jixtieq lin-nisrani mhux jitħattu mill-Knisja bħala xi ħaġa strani għalihom barrani, imma xi ħaġa li tappartjeni għalihom għalihom. Imbagħad biex nikkonkludi insomma fuq nota kif qattilkom dana diffiċli tiġbor fi ftit kliem, però xi ħaġa ċentrali kienet il-persuna ta' Kristu. Wieħed ma jistax jifhem li l-Papa Pawlu VI jekk ma jifhimx li Kristu huwa ċ-ċentru ta' kollox. Tant li aħna nafu li anke fil-ħajja privata tiegħu
kien gost tiegħu li jiktef fuq Kristu, anki jekk dawn issa qatt ma ġew ippubblikati, nafu li għandu diversi jiġifieri pitazzi li jew kien jiktef fuq Kristu u ġieli anki kien fl-omelijiet tiegħu bħal dik ta' manila kien qisu jintilef x'in jitħaddet fuq Kristu għaliex kien jaraf li Kristu huwa ċ-ċentru ta' kollox u dwa u madwaru li aħna għandna nibnu l-eżistenza tagħna tas-soċjetà tal-familja u r-realtà kollha tagħna.